Insemmilkom nilqakom għal programm News.mt. Illum se nitkellmu dwar it-3 snin ta' dan il-gvern, 3 snin illi qegħdin iwasslu għal bidla. Illum se nagħtu eżempji konkreti ta' fiex qed issarraf din il-bidla. Naraw. Fl-10 ta' Marzu 2013 sebaħ jum ġdid tal-pajjiżna. Il-bibien ta' Kastilja fetħu għall-Gvern Laburista li kif qiegħed mexxa rivoluzzjoni soċjali xprunata bi progress ekonomiku bla preċedent. 3 snin wara pajjiżna llum deskritt bħala xempju għall-bqija tad-dinja fejn jidħlu drittijiet ċivili b'mudell ekonomiku li jisboq il-medja Ewropea waqt li joħloq il-ġid tal kulħadd. Bit-tkabbir ekonomiku rekord ta' aktar minn 6%, bil-fatti Malta llum mixja l-qudiem u niesa qed jgħixu aħjar. Iżda kif spjega l-Prim Ministru Joseph Muscat, it-triq ċertament li ma kienx waħda faċli. Kellna ekonomija li ma kienx qed tikber biżżejjed, kellna deficit illi kien qed jikser ir-regoli Ewropej u niftakar l-ewwel darba li tlajna Brussell, Louis Grech u jien flimkien ma' Edward Cicluna qed jgħidulna tridu żżidu 60 miljun f'taxxi ħalli tibdew tkunu kredibbli bħala pajjiż. U rnexxielna nikkonvinċu li pajjiżna mhux aktar taxxi kellu bżonn iżda aktar tkabbir ekonomiku. Meta nitkellmu dwar tkabbir ekonomiku bla preċedent, essenzjalment infissru għajxien aħjar għal familji Maltin u Għawċin. Mill-ugwaljanza soċjali għaż-żieda fil-pensjonijiet jew miċ-childcare b'xejn għall-eliminazzjoni tal-mediċini out of stock. Il-kollu xhieda ta' gvern li fi 3 snin wettaq dak li l-poplu kien mixtieq minnu għal 25 sena sħaħ. Pilastru ewlieni għat-titjib reġistrat kien it-tnaqqis fl-income tax għal kulħadd. Mill-kbir saż-żgħir illum kulħadd jiqpalu aktar flus fil-but. F'konferenza tal-aħbarijiet dwar it-3 snin tal-gvern, Joseph Muscat ta' diversi eżempji. Fosthom ħaddiema paga medja ta' 30,000 euro fis-sena. Kien hemm kollox iktar minn 48,500 persuna li ibbenefikaw fit-tnaqqis tat-taxxa. Li bejniethom dawn in-nies ibbenefikaw qed jieħdu fil-bwiet tagħhom 60 miljun euro. Fl-2016 se jkun hemm 117,000 persuna oħra bidħul medju ta' 18,000 euro li bejniethom se jibbenefikaw minn 12 miljun euro fit-tnaqqis ta' income tax. Dan fil-waqt li koppji bidħul baxx ta' 19,000 euro bejniethom diġà qed jiffrankaw 210 euro f'income tax waqt li baqgħu jirċievu 430 euro f'benefiċċji soċjali permezz tal-in-work benefit. Sa issa kienu 1,300 nies li benefikaw mill-iskema tal-in-work benefit, miżura li permezz tagħha min kien jiddependi fuq il-benefiċċji soċjali seta' joħroġ jaħdem u jibqa' jirċievi għajnuna finanzjarja mingħand il-gvern. Kif tenna l-Prim Ministru ħsibu li l-iskema tkun estiża biex aktar persuni jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Fl-2016 ukoll ħankun qed nistendu għal 4,000 persuna oħra dal-in-work benefit, 4,000 persuna li huma fil-periklu tal-faqar u li permezz ta' dan il-benefiċċju ħanejnuhom biex joħorġu minn nasba tal-faqar fejn għal dan il-gvern il-faqar mhijiex perċezzjoni mija realtà. Pilastru ieħor għal suċċess ekonomiku f'pajjiżna kien bla dubju ir-roħs fit-tariffi tad-dawl u l-ilma. Roħs li llum drajna bih, iżda li sa ftit ilu kien biss gimmick tal-millenju jew Alice in Wonderland. Illum baqa' fit-tmexxija kulħadd qed igawdi minn roħs ta' 25% u tnaqqis ta' 5% oħra fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma rispettivament. Figuri li smajna ħafna dwarhom, iżda li bil-fatti qed iħallu aktar flus fil-bwiet tal-familji u n-negozji.
Familja tipika li qabel kienet tħallas 827 euro fis-sena, illum qed tħallas 150 euro inqas. Bekk meta mqabbel mal-aħħar sena ta' Gvern Nazzjonalista, il-familji llum qed jiffrankaw 30 miljun euro. Kif mistenni dan ir-roħs kellu impatt akbar fuq in-negozji. Il-roħs fil-kontijiet tad-dawl u tal-ilma għan-negozji f'dawn it-3 snin ta' 50 miljun euro fis-sena lin-negozji. Il-50 miljun euro fis-sena lin-negozji qiegħda twassal għal aktar investiment, għal titjib fil-prodott Malti u għal fatt illi qegħdin jimpjegaw aktar persuni. Ir-roħs fit-tariffi tad-dawl u l-ilma kien ikkumplimentat politika ta' stabilità fuq il-prezzijiet tal-gass u l-fuel. Hawnhekk spikka l-opportuniżmu tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista li wara li ħalliet Malta mifnija bid-dejn għamlet kampanja populista għal roħs sproporzjonat. Iżda l-bot mir-retorika negattiva ta' Simon Busuttil, il-Prim Ministru fisser kif bil-fatti il-familji gawdew mir-roħs fil-prezz tal-petrol u d-diesel. Familja tipika b'żewġ karozzi iffrankat mill-inqas 10 euro fil-ġimgħa fi vjaġġi tipiċi min u lejn il-post tax-xogħol. B'kollox fis-sena il-poplu Malti Wawċi qed jiffranka minn ta' mqabbel ma' qabel b'40 miljun euro fil-prezz tal-fuel, fil-prezz tal-petrol u tad-diesel. Weda oħra li qed tiġi mwettqa mill-Gvern u li bħal roħs fit-tariffi tad-dawl u l-ilma kienet deskritta bħala gimmick mill-Partit Nazzjonalista hija dik tar-rifużjoni tat-taxxa mħallsa żejda fuq il-karozzi. Sa tmiem is-sena l-oħra kien hemm 32,000 persuna li flimkien ħadu lura b'5.6 miljun euro f'taxxa mħallsa żejda fuq il-vetturi tagħhom. Ir-rifużjoni se tkompli fl-2016 b'4 miljuni u 600,000 euro allokati għal dan il-għan. Il-Gvern iżamm kemmtu wkoll mal-istudenti Maltin u Għawċin li l-għen mid-dubji mqajma mill-esponenti bla skrupli tal-Partit Nazzjonalista, il-Partit Laburista fil-Gvern saħħaħ l-istipendi hekk kif fijat qabel l-elezzjoni ġenerali. Fl-2015 kien hemm aktar minn 900 student illi ħadu l-istipendju wara li repetew sena. Bejnietom benefikaw 700,000 euro. Kieku ma kienx għal policy li qed jadotta dan il-Gvern, dawn id-900 student ma kinux jieħdu l-istipendju u aktarx numru minnhom minħabba li ma jieħdux l-istipendju ma kinux ikomplu bl-edukazzjoni terzjarja tagħhom. Mill-valuri soċjo-demokratiċi tal-Gvern gawdew ukoll il-first time buyers permezz tal-eżenzjoni mit-taxxa tal-bol, koppji li investew fl-ewwel proprjetà tagħhom gawdew minn 5,000 euro dota. Kienu madwar 8,000 dawk li benefikaw minn din il-miżura biex bejnietom iffrankaw 24 miljun euro. Fl-istess waqt is-suq tal-proprjetà esperjenza tkabbir li kien ilu ma jara is-snin. Iżda fi kliem il-Prim Ministru, l-ikbar rivoluzzjoni soċjali tiqpa dik ta' childcare b'xejn għal kulħadd, b'investiment ta' 12 miljun euro fis-sena. Universal Free Childcare li ma jeżisti fl-ebda pajjiż ieħor tal-Unjoni Ewropea, aktarx fl-ebda pajjiż tad-dinja jew tal-Western Hemisphere, fejn għandna sitwazzjoni li fil-waqt li pajjiżi oħra jgħidu kemm għandek tissussidja mit-childcare aħna noffruha b'xejn. Dawn il-flus, dawn it-12 miljun, aħna qegħdin inġibuhom lura għaliex daħlu ammont bla preċedent ta' nisa illi qegħdin jaħdmu. Flimkien ma' miżuri oħra bħat tapering tal-benefiċċji soċjali, l-inċentivi biex jiġu impjegati persuni b'diżabilità u l-garanzija żgħażagħ, iċ-childcare b'xejn għal kulħadd wassal biex pajjiżna rreġistra l-inqas rata ta' qatt kemm ilha tinġabar l-istatistika. Mhux retorika politika, iżda fatt li minnu qed igawdu eluf ta' persuni li jingħataw id-dinjità permezz ta' impjieg li jixirqilhom. Niftakru kif fl-2014 il-kap tal-Oppożizzjoni kien jitkellem dwar kriżi ta' xogħol. Kien jgħidilna illi għandna wisqat. Illum il-ġurnata qegħdin fl-inqas rata u fl-inqas numru ta' nies qiegħda fl-istorja, ġifieri mhux biss għandna bħala percentaġġ imma in real terms il-numru ta' nies qiegħda
mar lura għal pratikament 30 sena ilu meta n-nies li jaħdmu kienu u l-popolazzjoni kienet ferm inqas mill-li llum. Dan kollu wassal għal ċertifikat wara l-ieħor minn aġenziji internazzjonali u l-Kummissjoni Ewropea li l-koll faħru l-andament ekonomiku ta' pajjiżna fi żmien meta pajjiżi oħra esperjenzaw diffikultajiet. Iżda l-ikbar ċertifikat tal-gvern jingħata mill-familji Maltin u Għawċin li llum qed jgħixu aħjar. Sodisfazzjoni ewlieni f'dan ir-rigward kien l-ewwel tnaqqis f'10 snin fin-numru ta' persuni li jinsabu f'riskju ta' faqar. Sa 3 snin ilu dawn żdiedu bi 18,000. Iżda llum il-gvern ħejja l-bażi biex jerradika din il-pjaga iżda realtà soċjali. Xhieda ta' dan hija l-ewwel żieda fil-pensjoni f'25 sena, xprunata b'pensjoni sħiħa r-romol. Dan fil-waqt li l-gvern jinsab fil-proċess biex jolli l-pensjoni medja nazzjonali. Iżda kif saħaq il-Prim Ministru għad baqa' ħafna aktar xi jsir biex pajjiżna jilħaq l-aspirazzjonijiet tal-poplu tiegħu. Għanna l-kwestjoni ta' dak li għandu xaqsam mal-infrastruttura, il-metodi ġodda ta' kif naħdmu fl-infrastruttura, il-metodi ġodda ta' trasport pubbliku, il-konnessjoni bejn Malta u Għawdex. Dawn huma ftit mill-prioritajiet illi aħna konvinti illi ħanku qegħdin naħdmu dwarhom, li ħanaħdmu tajjeb dwarhom, li ħanku qegħdin naħdmu dwarhom biex inwettquhom fis-2 u nofs li għandna qudiemna b'tali mod li din il-bidla tkun waħda permanenti, tkun bidla li qed isseħħ fil-veru sens tal-kelma. Lilin mill-attitudni negattiva u aggressiva tal-Partit Nazzjonalista huma dawn il-kisbiet li qed jagħmlu differenza fil-ħajja tan-nies. L-istess nies li fl-aħħar stħarriġ ta' Xarabank ikkonfermaw li Joseph Muscat igawdi vantaġġ ta' kważi 11% fuq Simon Busuttil. Mhux b'kombinazzjoni, iżda frott twemmin ċar illi b'Joseph Muscat fit-tmum tal-pajjiż, Malta tista' verament tkun l-aqwa fl-Ewropa. Il-ħidma tkompli kif dejjem jingħad fadal ħafna xi jsir. Aħna fil-Kamra tal-Aħbarijiet dejjem għaddejjin ukoll. Tistgħu issegwu ħidmietna permezz tal-paġna tagħna fuq Facebook u għandna wkoll channel fuq YouTube fejn isibu dan il-programm flimkien mal-programmi kollha imxandra sa issa. Sabiex inkomplu nwaslu l-messaġġ inħeġġiġkom tagħmlu share tal-programmi tagħna. Grazzi tal-li għal darb'oħra kontu magħna. Il-kumplament tas-sera tat-tajba.